Dawk li għandhom mal-qalbhom il-festa ta' Santa Marija tal-Mosta din is-sena se jsibu ma' wiċċhom din ix-xena. Barriers madwar ħofra kbira li magħhom tpoġġew ammont kbir ta' posters koloriti. Bil-vara ta' Santa Marija se jkollha tgħaddi minn quddiem dan kollu. Bi propaganda sieħa mdawra ma' din il-ħofra tħalliet nofs leħja. Fil-fatt din il-ħofra dawret banners mimlija kliem dwar ix-xogħol li kellu jsir u li għadu mhux konkluż. U għalkemm dan il-proġett tal-pjazza ilu għaddej ix-xhur, ħadd ma jaf meta se jitlesta. Issa, is-Sindku Laburista Chris Grech qed jgħid li minn nhar it-22 ta' Awwissu x-xogħol fuq il-pjazza se jissokta b'ritmu intensiv. Minkejja dan, u stess ammetta li l-proġett se jibqa' jkarkar possibilment sal-festi tal-miliet. Sa dan it-tant ir-residenti qed ikollhom jissapportu l-istorbju u trab ma jaqta' xejn li dan ix-xogħol qed iġib miegħu. B'oħrajn isibuha kważi impossibbli li jidħlu jew joħorġu minn Mosta bit-toroq magħluqin u traffiku kontinwu f'kull ħin tal-ġurnata.